Is-sibt fjum il-votazzjoni u anke l-għada il-ħadd waqt tal-voti, Net Television u Net FM se jwasslu xandilit speċjali li ser jibdew minn kmieni filgħodu u jibqgħu għaddejjen sa tard bil-lejl. Is-sibt il-programm fuq Net Television jibda fis-7 ta' filgħodu eżatt malli jiftħu l-postijiet tal-votazzjoni. Dakinhar se jitwasslu kollegamenti diretti minn madwar Malta u Għawdex kif ukoll l-aħħar dettalji dwar it-turnout f'din l-elezzjoni. Tul ix-xandira tas-sibt bi preżentazzjoni ta' Dylan Brignone ser jitwassal programm speċjali b'differenza bis-sem ta' diversi personalitajiet fosthom Maxine Paċ, Malcolm Pisani, Owen Llewellyn, Adria Twins, Luis Tedesco u Eileen Montezin. Dakinhar ukoll il-crew ta' Net News se jwassal aġġornamenti minn diversi postijiet tal-votazzjoni f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Bil-ġurnalisti jingħaqdu max-xandira ta' Net Television kull siegħa b'kollegamenti live minn barra l-postijiet tal-votazzjoni. Ix-xandira tissokta fl-10 ta' filgħaxija malli jalqu l-postijiet tal-votazzjoni b'analiżi mill-istudios ta' Net Television u kollegamenti maċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar fejn hemmhekk isegwu l-wasla tal-kaxxi minn kull lokalità. Kif spjegalna Karl Guder, Chief Operations Officer ta' dan l-istazzjon. Il-television sar sinonimu li kull meta jkun hemm attività importanti f'pajjiżna kulħadd jara t-televiżjoni tagħna, din ir-responsabilità tagħna. U hekk se nagħmlu fil-jumejn li ġejjin. Ovvjament għadha hija ġurnata fejn ma nistgħux nikkummentaw dwar politika u allura se jkollna programm speċjali ta' entertainment, diskussjonijiet light, ħafna kantanti, ħafna nies li jisfnu eċċetera. Ħa nagħmlu programm li jżommok matul il-ġurnata kollha. Ovvjament links il-ħin kollu mbagħad madwar dak li qed jiġri fil-polling stations differenti dwar qed jiġri fl-elezzjoni tal-kandidat tal-Parlament Ewropew u anke tal-Kunsill Lokali. Fl-10 mbagħad eżatt ta' bil-lejl nibdew analiżi politika. Ġifieri nkunu nafu x'qed jiġri, ikonna links mal-counting hall, nibdew naraw il-kaxxi diħlin, ikonna l-guest fl-istudio li jkunu qegħdin jiddiskutu dak li għaddej, nistennaw it-turnouts nkunu nafu tard bil-lejl u jkollna fil tajjeb ta' dak li fejn mbagħad l-attenzjoni tmur kollha fuq il-counting hall in-Naxxar. Ix-xandira se tibqa' għaddejja tul il-lejl kollu mis-sala tal-att tal-voti. Imbagħad l-għada il-ħadd il-programm fuq Net Television jissokta fit-8 ta' filgħodu fejn mill-istudios ta' Net Television u Net FM il-mistiedna flimkien mal-preżentatur Ġone Borġ se jkunu qegħdin janalizzaw l-andament tal-att tal-voti b'kollegamenti live maċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar. Il-ħadd fit-meta filgħodu terġa' tibda diskussjoni guest in studios meta mbagħad ikun qed jibda l-att tal-voti u allura jkunu nafu eżatt live x'inhu jiġri, il-riżultati li jkunu duħlin inti taf illi fil-bidu jibda jkollok idea x'qed jiġri u mbagħad iktar ma jgħaddi żmien iktar jkollok idea tajba ta' riżultati uffiċjali u ħanibqgħu il-ħin kollu għaddejjin sakemm fl-aħħar mill-aħħar jitilgħu is-sitt siġijiet għall-membri tal-Parlament Ewropew. Desiree Grek, Net News.